Mela Edwin, għedin li jesisti rekord ta' xaħat li ġibet il-karrozza bxaru? Bħala molta rekord, le, bħala Ginizi, Juan Zibu, Ginizi World Record, però dak li huwa Malti, ħajsir l-ewwel darba minn Mr. Cool, ħanaraw il-karrozza l-ammont tagħha trid inkejlu kemm ħajġbeda fl-inħas ħin possibbli b'xarek. Ok, mela, ħanippruvawha issa. Ok, mela, Andrew? Tibqa' għaddej kif int. Bħamixi l-ura. Kif int tajjeb sejjer. Tibqa' aktar. Aktar, u hemmhekk. Ftit il-qudiem hemmhekk. Le arret. Eżatt. Okej. Ok, mela, li se nkun qed nagħmlu bħalissa qed inkejlu, minn fejn se titlaq il-karozza. Is-sinjal ta' qudiem tat-tajer, is-sinjal aħbar hemm fuq ħalli naraw fl-inqas ħin l-ħabib tagħna Mr. Cool kemm ħajjiġbed fl-inqas ħin din il-karozza. Ftit aktar diffiċli għaliex fl-aħħar għandu żewġ rampiri titla' fuqhom. Ok. Mela, li se. Ħankun qed naqbdu qasaq l-ura. Ok. Alright. Ok, il-ganċ qabbad. Mela, qabel ma titla', Paul, qabel ma titla', ħan nispjegaw se jiġri. Mela, għandek ammont ta' 38 fit, barkajn jew hemmhekk qegħdin miktubin, plus li għandek ir-rampa għolja ta' 2 metri, ħa naraw kemm ħajrrexxilek ta' mela fl-inqas ħin possibbli u bekk tikser dan ir-rekord nazzjonali Malti. Ok. Mela, Paul, lest 38 fit b'xaru, sinjur, qed toħġob ċifa. Mela, ejja hawnhekk, ħdejja. Paolo, Tony, grazzi, Paolo, grazzi ħafna tal-li kontu magħna, għadkom kemm ksirtu ġo xarabank, żewġ records nazzjonali, u Edwin għandek xi medalji għal. Ekku. Apparti biċ-ċertifikat tal-Malta Records hawnhekk. Għadkom il-ċertifikat tal-Malta Records ovvjament u kull wieħed intom se tiġu rikonoxxuti b'din il-medalja li propju għadkom kemm ksirtu żewġ records nazzjonali dak tal-karozza li mxiet propju li bxarek 38 fiet f'ammont ta' 17 il sekonda u kif ukoll il-ħabib tagħna refa' il-karozza bil-nies ġo fiha għal minuta sħiħa fuq spaltu. Proset! U proset li kulħadd. Grazzi ħafna Edwin, grazzi Paolo, grazzi Tony u awguri. Grazzi ħafna.